Il-ġimgħa filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kellu laqgħa bilaterali mal-eks President tal-Ukrajna Petro Poroshenko fejn iddiskutew ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Kif wieħed stenna, Poroshenko tkellem dwar l-aħħar attakki li saru fuq l-Ukrajna, hekk kif kien hemm attakki ieħor bil-missili fir-reġjun ta' Dnipro biċ-ċivili sfortunatament kienu fil-mira tal-qawwiet Russi. Poroshenko sostna l-għajnuna li sabet l-Ukrajna mill-Unjoni Ewropea kienet essenzjali f'din il-gwerra bl-eks President Ukren itenni illi għadu jittama li xi darba tirrenja l-paċi. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fakkar kif fil-bidu tal-konflitt kien appella lil Prim Ministru sabiex Malta tkun min tal-ewwel li turi solidarjetà mal-poplu Ukren. Intant flaqa kordjali oħra din id-darba ma' delegazzjoni mill-Marok, Bernard Gregg iddiskuta ir-realtajiet li pajjiżi Mediterrani qed jaffaċċjaw bħalissa. Il-Ministru Marokkin Mustafa Bajtas fakkar li l-IPP jilqa' fih bosta partiti oħra taċ-ċentru Lemini, partiti li jemnu fis-saltna ta' dritt u d-demokrazija, u spjega li bħala pajjiż jixtiequ li jersqu lejn l-istati tal-Unjoni Ewropea sabiex ikunu bħala mudell għalihom. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg sostna li din l-Assembleja f'Malta kienet opportunità ta' dialogu anke għal pajjiżi Mediterranji. Għal dawn il-laqat il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Gallia.